Ix-xukjata. Qatt ma mmaġinajt li ftit sola ħafifa tista' tfisser li għandi l-coronavirus. Kliem mara li riżultat fil-pożittiv għal COVID-19 u li tkellmet ma' dan l-istazzjon hekk kif tinsab rikoverata ġewwa darha. Ċempilnilha bit-telefon u għażlet li tkellimna biex tibgħat messaġġ ċar. Għal raġunijiet differenti mhux qed nagħtu l-identità tagħha, iżda kliema jgħinna nifhmu aħjar kif dan il-virus jolqotlok ħajtek. Fil-bidu tal-intervista tispjega l-ewwel sintomi. Kollox beda minn sola ħafifa, fejn ħasbet li ma kellha xejn għajr riħ jew influenza. Kelli daqsxejn ta' kof, xejn alarming mhux xi kof li ma sax nieħu nifs jew hekk. Imma I had a cough. Ma kontx naf li l-virus. I took some cough medicine, nagħmel it-temperatura u I was taking Panadols every 4 hours. Għaltinna li ċemplet fuq il-helpline 111 fejn starret li sabet għajnuna kbira. Wara li sarilha test u riżultat fil-pożittiv, iddeċidiet li tibqa' d-dar għaliex la m'hemmx mediċina biex tfiq, ħasset li b'saħħitha biżżejjed biex tibqa' d-dar u tħalli sodda l-isptar għal minnu aktar fil-bżonn. Madankollu dan ma naqqas xejn mix-xokk li ħasset hekk kif daħlet it-telefonata biex jgħidula li infettata bil-COVID-19. Shock. Yes, if l-influenza tifhem I had just a cold. Imma you accept it too. Għallu li pozittiva. Għalli se jċempillek il-tabib, jagħmlek il-mistoqsijiet u jekk inti trid tidħol l-isptar ndaħluk l-isptar. Imma jiena li xafin idħol l-isptar s'issa għalli x'hawnhekk qiegħda fid-dar tiegħi qiegħda komda ħafna. Il-mara li qed tgħix esperjenza li qatt ma basret li se tgħaddi minnha ġiet infettata bil-virus minn trasmissjoni lokali. Hija tenniet l-appell tal-awtoritajiet biex ħadd ma joħroġ bla bżonn. Oqgħodu attenti għax this is not a joke. Iktar ma noħorġu u iktar ma jkollna nies ma jifilħux, iktar ħandumu ma ngħaddu għal il-biċċa xogħol. B'dispjaċir spjegat li mhux kulħadd qed jifhem l-importanza li wieħed jibqa' ġewwa. Appellat biex l-anzjani ma joħorġux bla bżonn u jifhmu li dan il-virus jista' jirriżulta f'komplikazzjonijiet f'saħħet il-bniedem. It will pass. Imma ħanibqgħu intella għax kulħadd qed jiġri l-emmu law. I mean, it is never going to finish this. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.